Paul P. Borch huwa magħruf bħala rumanzier u bħala kittieb dwar is-snajja ta' pajjiżna. Imma huwa wkoll novellier, jiġifieri kittieb ta' stejjer qosra. Borch qasam magħna xi riflessjonijiet dwar il-kitba tan-novella. Il-novella għandha ġeneru partikolari, għandha sena partikolari kif tikteb il-novella. Il-novella trid tibda. Ovvjament tu tispiċċa bħal kull xogħol ieħor. Ma tixħallih bla tmiem. Però n-novella għandha dik il-karatteristika li f'qosor ta' kliem u f'qosor ta' paġni trid tgħid ħafna, trid tibni l-istorja, trid tibni l-karattru u fl-aħħar jekk ittieha dik it-tidwira bħala sorpriża tkun aktar novella li tħalli toma tajba mal-qarrej. It-temi li nittratta jiena fin-novelli tiegħi mhux fin-novelli biss madankollu fil-kitba kollha tiegħi, ma dawk it-temi li juru il-bżonn tal-ħolqien madwari, ir-reazzjoni tiegħi mal-ħolqien madwari. Din ħafna min-nies ma tantx irrealizzawha li l-ewwel reazzjoni li jagħmel il-bniedem huwa mal-ħolqien madwaru mal-bniedem l-oħra mal-annimali li hemm madwarna, mal-ambjent li hemm madwarna. Għaldaqstant jiena meta nara li jkun hemm ċertu il-ħolqien qiegħed isofri qiegħed mhux għaddej minn ħwejjeġ illi jiena nara li huma xierqa jimkella tajbin skont jiena dejjem sewwa għax il-letteratura dejjem suġġettiva mhux vera. Hemm bħalma il-novella, bħalma il-poeżija, bħalma il-romanz u l-kumplament. Huma suġġettivi, allura meta nara dawn in-nuqqasijiet fil-ħolqien madwari bla ma rrid ikolli mitt il-pinna mal-karta, illum bil-kompjuter u nikteb noħloq nivinta storja ġrajja ibbażat fuq dak illi aktar xrajt. Il-kittib jrid bil-forsi tella mill-esperjenzi tiegħu, mill-bir tal-esperjenzi tiegħu. Weġat huwa wieħed minn 3 kotba li huma l-qalbi ħafna, 3 sensiliet ta' novelli li wieħed kien jismu Beżat, it-tieni wieħed jismu Demat u t-tielet wieħed jismu Weġat. Dawn huma kollha Weġat huma novelli kollha li juru kif juru l-isem, anke Beżat u kif juru Demat huma t-tribulazzjonijiet li għaddi minnhom il-bniedem. Ħarsitha kienet fuq l-orloġġ, is-sitta u nofsa filgħodu. Sitta kienu 8 għalija, jew nofsinhar. Kien ikun xorta waħda, ħin wieħed, ħajja waħda, rutina waħda, dieqa waħda. Il-marma ċaqalqitx iżda qadet tisma' ħsejjes mill-kamra tal-banju, faċċata tas-sodda tagħha. Xewqat kbar li dejjem xtaqet u li ma waslu qatt. Tixtieq u ma tafx x'ixtieq. Tistenna u ma tafx x'tistenna. Għall-elf darba f'ħajjitha il-mara ħarset lejn l-amara ta' kamritha. Amara tiswa l-flus u sabiħa. Iżda xorta waħda, bla ma taf kif u għaliex ħassitha imdejqa. Għall-elf darba f'ħajjitha ġiblet il-liżara l-fuqha tat-tit sewwa u qadet tħares li nitbajja fis-saqaf. Il-frix mgerfex madwarha. Għall-elf darba qadet tara d-disinji ta' saqaf qiegħed jimbarxu lemmu l-hawn. Ħarsitha fil-bjuda li darba kellu, ħarsitha fil-bjuda li issa jistess tilfet. Għad nikteb novelli ma tistax ma tibqax tikteb. Għalkemm jasal żmien li tgħid u taħseb li ktibt li kellek tikteb u qed li kellek tgħid, però xorta jibqgħu jsiru inċidenti madwarek, tibqa' tintabaħ li ġara xi ħaġa. Ibla ma trid tivvinta toħloq storja inti bla ma trid inti. Il-moħħ jaħrab. Ġieli anki tkun riqed bil-lejl sewwa u tqum għall-arrieda u tara mill-ewwel tarli għaddej b'istorja qed toħloq storja bla ma trid u waqtiet għall-kittieb huma sagri dawk huma waqtiet illi ma jistax ma jaħtafhomx il-kittieb. Ġieli nkunu qegħdin nieklu, ġieli nkunu qegħdin il-quddiesa, ġieli nkunu qiegħed nagħmel xi ħaġa oħra jien għallim. Ġieli nkunu qed nagħllem jiġi ħsieb kemm jikteb kelma dwaru biss daqshekk, sema, u mbagħad wara bla ma jrid il-moħħ jieqaf dak il-ħin nibqa' ngħaddej b'dak li nkun qed nagħmel mod ieħor sewwa u meta tara dik il-kelma jerġa' jibda il-sensiela ta' ħsibijiet li jkunu ġew bla ma trid ikunu jerġgħu jiġu u taqbad l-istess sensiela.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.